Il-qabdiet ta' droga kokaina f'pajjiżna żdiedu brata kbira meta mqabbel ma' 10 snin ilu. Dan ikkonfermah rapport tal-Unjoni Ewropea dwar is-swieq ta' droga fejn l-esperti Ewropej irrikonoxxew lill-iżgħar żewġ stati membri, Malta u Lussemburgu, għal kisbiet kbar tagħhom f'dan il-qasam. Min kampjuni ta' qabdiet li ntbagħtu minn Malta ġie konklużi li l-kokaina li daħlet f'pajjiżna tul 2017 kellha purezza ta' madwar 95%. L-istess rapport ikkonkluda wkoll illi s-sors ewlieni ta' fejn ġiet magħmula l-kokaina kien il-Kolumbja. Apparti s-suq ta' droga kokaina, dan ir-rapport evalwa wkoll diversi swieq oħra ta' droga fosthom tal-kannabis. Aw ġie wkoll innutat li pajjiżna għamel diversi qabdiet kbar fosthom qabda ta' 11 tunnellata reżina tal-kannabis li kienet intenzjonata lejn l-Ewropa ċentrali mill-Libanu. Ir-rapport innota wkoll kif bejn l-2007 u l-2017 is-saħħa u l-prezz tal-pjanta kannabis u r-reżina tal-kannabis li ġew maqbuda fl-Ewropa irdupjaw. Tul iż-żmien, il-mistier ta' traffikar ta' droga baqa' dejjem jevolvi u fil-waqt li rati ta' traffikar ta' droga mit-toroq baqa' konsistenti, ġie nnutat li metodi oħra qed isiru aktar popolari. Hawnhekk huma semmew it-traffikar ta' droga permezz tas-servizzi postali wara li jkunu inxtraw minn fuq l-internet. Għalkemm f'pajjiżna dan il-metodu għadu mhux qed jintuża mit-traffikanti, l-investigaturi mill-Ġermanja, l-Olanda u r-Renju Unit stabbilixxew li n-numru ta' traffikanti kbar li jfornu diversi traffikanti iżgħar issa qed jażlu li jbigħu ammonti iżgħar ta' droga dirett lill-konsumatur permezz tal-internet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.